Il-Ministru tat Traffiku Chris Bonnet kien qal il-medja biex jingħata ċans jidħol fl-uffiċċju tiegħu sabiex naraw ir-riżultanti li ħafna ilhom jistennew. Iżda issa għaddew ix-xhur minn beda f'dan l-irwol il-ġdid u ftit li xejn rajna tibdil. Bil-budget jindika b'mod ċar li l-Gvern m'għandu ebda soluzzjoni tanġibbli għat-traffiku, tant li l-ebda proposta ma ddaħlet f'dan id-dokument. Issa il-kritika nuqqas stazzjonijiet komplet tikber, inkluż minn attivisti stess tal-Labor. Fl-ħariem il-Kunsilliera Laburista tal-Fgura Ġozien Xikluna indirizzat lill Ministru Bonnet permezz ta' post fuq Facebook fejn appellat sabiex it-trasport pubbliku jibda jagħti l-aqwa servizz possibbli. Xi ħaġa li żgur mhux qed issir kif dawk li jippruvaw jaqbdu tal-linja mill-Fgura fuq l-istejġ ikunu u fuq l-istejġ jibqgħu minħabba li karozzi tal-linja jgħaddu mimlija. Ikompli tgħid li dan il-Ministru ilu jafsew b'din is-sitwazzjoni kif saħansitra saru laqgħat miegħu ma' Transport Malta għal din il-problema tiġi solvuta. Iżda s'issa l-ebda azzjoni ma tiedet minkejja li nataw għadd ta' soluzzjonijiet u proposti. Sitwazzjoni li qed narawha f'kull lokalità madwar Malta u Għawdex hekk kif il-Gvern għażel li jmur għal mudell ekonomiku tal-kwantità bla ma ħaseb fit-tul għal problemi li jistgħu jinqalgħu kaġun ta' dan il-mudell. Wara li fid-diskors tal-budget tas-sena li għaddiet il-Ministru Clyde Caruana kien qalilna li jagħmel konsultazzjoni biex jaslu għal miżuri li jnaqsu traffiku fir-rush hour u li kellhom jiffinalizzaw pjan sena wara din il-konsultazzjoni u dan il-pjan bħal donnu bħal kollox. U dan bħalma sparixxa wkoll il-proġett tal-metro li sewwa lil pajjiżna tal-inqas 400,000 euro. U sa dan it-tant il-poplu Malti Wawċi jibqa' jbati minn din il-kriżi.